Id-Dipartiment tal-Patoloġija fl-Isptar Mater Dei jirċievi ma' 6,000 kampjun tad-demm kuljum li minnhom isiru xejn inqas minn 20,000 test. Testijiet li jservu ta' għodda għat-tobba biex jaslu għad-dijanjosi tal-pazjent. Iċ-Chairman tad-Dipartiment tal-Patoloġija, Dr. Chris Barbara, spjega li l-maġġoranza tal-kampjuni li jistgħu jkunu tad-demm, tal-awrina jew tessuti li jittieħdu waqt operazzjoni jaslu mill-Isptar Mater Dei. Iżda mhux biss. Għandna sptarijiet oħrajn bħall-Isptar Monte Carmeli, pereżempju, Zammit Klepp, eċetera. U mbagħad hemm iċ-ċentri tas-saħħa. Miċ-ċentri tas-saħħa kuljum jaslulna kwantità kbira ta' kampjuni wkoll, però mbagħad hemm it-tabba tal-privat, it-tabib tal-familja. U t-tabib tal-familja għandu menju ta' tests ukoll li jista' jibgħat hawnhekk u dawna ma jsiru kollha bla ħlas. Mill-isptar Tgħawdex ukoll jaslulna kwantità ta' kampjuni wkoll. Fid-dawl li kull ma jmur, ix-xjenza dejjem qed tavvanza, kull sena jiddaħlu testijiet ġodda, uħud minnhom speċjalizzati. F'każ li jkun hawn domanda għalihom f'pajjiżna, id-Dipartiment tal-Patoloġija jimbarka fuq ħidma biex jibdew isiru Malta wkoll, ħalli mhux biss il-pazjent jinqeda qabel iżda jiġu frankati wkoll l-ispejjeż. Aħna l-ewwel li nagħtu priorità huwa l-pazjenti li qegħdin fl-emerġenza u l-pazjenti tal-ITU għax daw ikunu kritiċi anke f'ċerti swali. Allura dawk ftit minuti u sekondi għaliex dik hija emerġenza kbira. Però mbagħad affarijiet ta' rutina tajjeb dawna jieħdu ġurnata jew tnejn. Però mbagħad hemm testijiet oħra li nagħmlu fuq mikrobi li nippruvaw inkabbru l-mikrobi, nippruvaw l-antibiotiċi li bniedem għandu juża għal kontra ċertu infezzjoni, eċetera. Ara f'dak il-każ jieħu numru ta' ġranet it-testijiet. Dr. Barbara spjega li b'differenza l-passat, meta r-riżultati kienu joħorġu fuq karta u jiġu impostati għand il-pazjent, illum kollox jinħażen f'sistema kompjuterizzata imsejħa Clinical Manager li permezz tagħha dak li jkun ikollu aċċess għar-riżultat fl-istess ħin li joħroġ. Qed noffru l-istess servizz li t-tobba tal-familja bis-sistema tal-My Health ukoll. U llum qed jagħmlu anke ir-request tal-test qed jagħmluh b'mod elettroniku wkoll. Dan kollu jsir fi sfond ta' ħidma bla preċedent ta' mijiet ta' professjonisti. Ħidma li ġiet rikonoxxuta mill-Għaqda Dinjija tas-Saħħa meta fl-aħħar xhur wara proċess rigorus minn spetturi internazzjonali tat ċertifikat ta' eċċellenza lil wieħed mill-laboratorji fl-Isptar Mater Dei biex issa d-Dipartiment tal-Patoloġija qed jaħdem id fit mal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa u ċ-Ċentru tal-Mart fi Stokkolma fl-Iżvezja biex eventwalment it-30 laboratorji kollha fl-Isptar Mater Dei jiġu rikonoxxuti internazzjonalment ħalli jiżguraw l-aqwa kwalità għal pazjenti Maltin u Għawċin.